xomulej fuq li modi jien salħtieħa tawlidek dajfin kuna tafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbarna hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum hija ġurnata ferjali fil-mixja ta' Randan. Nfakru waħda mid-derijiet tal-Madonna ġewwa Lourdes. U llum nfakru wkoll il-San Qaddejs Armen, San Grigor Narek, interessanti, għandu storja interessanti ħafna. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erbieħ tal-familjari Ċefaj u Magro. Ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek bla tmiem ħares mulej il-Knisja tiegħek. U billi l-bniedem jiġġarraf minn għajrek, għatih dejjem l-għajnuna tiegħek biex jitbiet minn kull deni. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan, flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Isimgħu il-kelma tal-mulej, intom prinċpijiet ta' Sodoma. Għatu bidem għat-tagħlim ta' Alla tagħna, intom nies ta' Gamorra. Inħasslu u tnatfu, neħħu l-ħażen ta' emilkom mill-quddiem għajnejkom, ifqu mill-ħażen. Tgħallmu għamlu t-tajjeb, fittxu dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu lil-tim, aqbżu għall-armla. Ejjew mela, nirraġunaw flimkien jgħid il-mulej. Imqar jekk nubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlat, isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremsi, isiru bojot bħas-suf. Jekk intom tridu u tobdu, intom tiklu l-ġid tal-art. Iżda jekk tgħidu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom, għax fom il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali u ngħidu flimkien lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sakrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidin mill-imrieħel tiegħek flimkien lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi biżżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi? Int li tobgħod titwiddib u tixħed kliemi wara darek flimkien. Lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket, forsi ħsibt li jien bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li s-sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr, dan isebbaħni. Lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla flimkien. Lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inqumu bil-wifqa. Gloria tifqir li Kristu. Gloria tifqir li Kristu. Bedu minnkom l-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej
u ġeddu qalbkom u ruħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom. Fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħalsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jolbtu qatet kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor. Waqt li huma stess anqas b'sebaħħhom wieħed ma jridu jħalkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabbru l-filatterji u jtawlu l-ġmiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzezz u li n-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U ssejħu lil ħadd missierkom fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu l-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Qegħdin niċċelebraw din il-mixja ta' Randan dan iż-żmien sabiħ għall-Knisja żmien ta' Randan huwa żmien ta' rebbija. Hija mixja twila dawn is-sitt ġimgħat. Bi preparazzjoni għal-lejt il-kbir. U matul dawn din il-mixja, il-kelma talla tfarraġna, twissina. Fil-kelma talla naqraw xem fil-qalb tagħna. Ħanaraw ftit il-qari tal-lum għaliex huwa interessanti ħafna bħal kuljum. Il-kelma talla hija dejjem interessanti u dejjem sorpriża, hija dejjem challenging il-kelma talla. Illum il-profeta Eżajja fil-bidu tal-ktieb tiegħu jgħidilna talmu, nħasslu u tnatfu. Neħħu l-ħażen ta' jemilkom minn quddiem għajnejja, ieqfu mill-ħażen. Isma' ieqaf ftit qed jgħidilna Eżajja. Alla permezz tal-profeta Eżajja, ieqaf ftit. L-ewwel ħaġa li trid tagħmel tieqaf. Il-bniedem ta' żmienna qisu magna, minn ħaġa l-oħra m'għandux ħin għal xejn. Ieqaf. X'int tieqaf tara fejn int. Ara. Ieqaf u ara fejn int. Talmu għamlu t-tajjeb. Fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji. Kelma talla kemm hija attwali, dejjem attwali l-kelma talla. Iddefendu lil-tim, ħaqbżu għall-għamla. Irranġa ftit il-ħajja tiegħek qed jgħidilna l-profeta Eżajja. Irranġa ftit. Ara x'għandek tagħmel. Ara rrida talla. Ejjew nirraġunaw flimkien. Imma mbagħad, ara, jagħmlilna kuraġġ. Imqar jekk bnubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlat, isiru bojot bħas-silġ. Basta tdur lejn Alla. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremżi, isiru bojot bħas-suf. Meta naraf nubieti, meta nitlob maħfra, Alla jħenna għalija u jnaddafni. Il-biċċa tafu x'inhi li kultant niltaqgħu ma' nies anke fis-soċjetà tagħna
li jiżbaljaw u jibqgħu għaddejjin. Laqas biss iħabblu moħħhom. Din hija traġedja. Hija sitwazzjoni kara ħafna. Meta dak li jkun jiżbalja, kultant anke bajnieh miftuħejn, u jibqa' għaddej. Jibqa' għaddej. Iż-żmien tar-Ramadan huwa żmien ieqaf ftit, ħa nagħmlu l-kontijiet, ejja nitkellmu ftit. Ara kemm sabiħa l-kelma tal-Alla. Is-silta tal-Vanġelu San Mattew qed jagħtina din is-silta ta' Ġesu. Ġesu jekk kellu xi ħaġa li ma kienx tinżillu tafu x'kienet. Żewġ affarijiet. Li l-bniedem jiraba tal-qaddejs, meta fil-fatt ħadd minnhom hu qaddejs. U t-tieni l-apparenza li tixxowja quddiem in-nies. Dawn iż-żewġ affarijiet naħseb li Ġesu kienu jdarruh. Li l-bniedem jilagħaba tal-qaddejs meta fil-fatt aħna kollha midin bejn. U li jixxowja li jrid jidher sabiħ quddiem in-nies. Hija tentazzjoni kbira ħafna għal kollha kemm aħna kollha kemm aħna. Ara jiftit jikkritika l-Fariżej, il-kittieba u l-Fariżej. Kull ma jagħmluha għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabru l-filatterjej u jtawru l-ġmiemen tagħhom. X'kienu dawn il-filatterjej? Il-lowt jgħidu kuljum it-talba tax-xaman jgħidula. Fil-kapitlu 6 tad-Deuteronomju hemm dik it-talba sabiħa li l-lowt jgħidu kuljum. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tiegħek Alla wieħed hu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha. Il-lowt jgħiduha kuljum għadhom sal-lum. U biex juru dill-imħabba lejn Alla u lejn il-kmandamenti tiegħu, kienu jagħmlu kaxxi żgħar tal-ġild u jorbtuhom ma' idhom ix-xellugija u ma' moħħhom. Kultant taraw fuq television xi lut, speċjalment quddiem il-Wailing Wall f'Ġerusalemm, jitolbu bil-kaxxa fuq moħħhom. F'dik il-kaxxa żgħira tal-ġild kien ikun hemm miktub ċkejken, biċċiet minn din it-talba tax-xaman. Qishom biex jiftakru li jridu jħobbu lil Alla b'qalbhom kollha. Jorbtuhom ma' moħħhom biex jgħidu isma' moħħna rridu nagħtuh lilek. Qalbna għalhekk fihom ix-xellugija rib il-qalb. Il-qalb tagħna rridu nagħtuha lilek. Imma dawn kienu ikabru dawn il-kaxxi żgħar, dawn il-kaxxi biex jixxowjaw. Biex jagħtu l-impressjoni li huma xi qaddesejn. Ikompli Ġesu, iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isejħilhom fil-pjazzez u jsejħulhom rabbi. Rridu. Ħaġa li Ġesu ma jniżżiliex. Meta qalilna biex nitolbu Ġesu fid-diskors tal-muntanja, qalilna idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għala il-bieb u itlob lill-missierek li hu fil-moħbi. Hija tentazzjoni kbira li nixxowjaw li nippreżentaw lil naħjar meħħad ieħor forsi aktar qaddesejn. Nitolbu lil Alla biex jaħlisna minn dan il-periklu, minn dan il-mard spiritwali. Ħan nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum, illum qegħdin niċċelebraw San Grigor ta' Narek l-Armenja. Tant twilet fis-sena 951. Missieru kien arċisqof. U meta kien żgħir, missieru taħ f'idejn kuġin tiegħu wieħed Ananija kien patri fil-monasteru. Poġġeh fil-monasteru. U dan tifel kiber fil-monasteru u qatt ma ħareġ minn hemmhekk. Sar patri kien kult ħafna, kellu ħafna
tarif, kien spiritwali ħafna, kitbilna anki għandna ktieb minn tiegħu wkoll, il-lamentazzjonijiet. Kien bniedem spiritwali, ftit wara li miet, in-nies mill-ewwel indunaw li kellu qdusija kbira. Ara. Dal-qaddis San Grigor ta' Narek huwa qaddis kbir. Kif qed illum ukoll hija waħda mid-deriet tal-Madonna ta' Lourdes. Ngħid il-verità nfilt kienet l-10 l-waħda jew 11 il-waħda, għax xi kotba jgħidu kienet l-10 u xi ħadd ieħor jgħid kienet 11 il-dera. Insomma, żgur li d-deriet ta' Lourdes kienu bdew jagħmlu ħoss. Speċjalment wara l-fejqan ta' dak l-ama kien hemm raġel ama, tajjeb, kien ilu xi 20 sena għamej, it-tobba kienu għataw qalbhom minnu, m'għandux ċans li jibda jara, kien meġġa fil-minjera. U wara jmiss dan l-ilma li beda ħirex mill-grotta ta' Lourdes wara li Bernadette marret tħaffer fl-art, kif smajna fid-deriet li għaddew, ma jaħsel biċċu u fieq. U dan ukoll għamel ħafna ħoss. U n-nies bdew jiżdiedu biex imorru fil-grotta ta' Massabjell. Ejja, fid-dera tal-lum ukoll il-Madonna tistieden lil Bernadette biex tmur tgħid lill-qassejs ħalli jibni knisja. Kienet biċċa u ġieħ ta' ras għal Bernadette. Għax il-qassejs, il-kanoniku Domink Pajramal kien fatka goff. Imma Bernadette għalet dik ix-xewqa tal-Madonna mill-ambaw. U għad jitħaddet magħha kultant bil-goff. U fost affarijiet oħra għall-isma. X'in qaltlu isma' is-Sinjura qalt li biex tibni l-knisja. Is-Sinjura Mini, fejn toqgħod, x'isima? Ma nafx. Ara staqsija x'isima? Alla Pajramal. Staqsija x'isima, u mbagħad nitkellmu. Għad jitkellem u ħalli jabda sew. Bernadette selmitlu u ħarġet il-barra. Ejju nżommu dawn ftit ħsibijiet f'qalbna llum u nwassluhom il dawk li niltaqgħu magħhom. Ħuti jeżis nitolbu lill-Alla l-ġustu ħanejn biex f'dan iż-żmien qaddis ta' Randan inaddafna mill-ħażen u jagħtina d-don tal-konverżjoni. Ngħidulu bil-qalb għatina mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għas-saċerdotej biex bix-xhieda ta' ħajja qaddisa ikomplu jsaħħu f'ħuthom l-insara dak li huma ixandulhom bil-kelma nitolbu. Għall-emigrati mill-pajjiżi tat-tielet dinja biex ma jiġux sfruttati minn min ħaddimhom fil-pajjiżi aktar għonja nitolbu. Għatina mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għarromol biex fil-ħajja ta' weħidhom isibu kuraġġ u tama fil-qawwa tiegħek u fl-appoġġ tal-komunità nisranija nitolbu. Għalina l-koll biex ma naqgħux fit-tentazzjoni li nagħmlu mod u ngħixu mod ieħor u hekk nikkompromettu l-verità tal-Evanġelju bl-ipokrisija tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għatina li nozzu l-kelma tiegħek u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna f'dan iż-żmien sabiħ ta' Randan nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom, għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja, għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. Nitolbuk mulej għal familjari tal-familji ċafaj
u magru biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fil-ħena u d-dawl ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk Mulej ukoll biex tagħtina l-paċi tiegħek, kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek. Mulej dawwar il-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-triq ta' dialogu u mhux tal-armamenti nitolbu. Mulej Alla tagħna, Ibnek Ġesu qalilna li inti biss il-missier tagħna u li Kristu ibnek u li mallem tagħna. Għenna biex nuru bix-xhieda ta' ħajjitna dik il-verità li nistqarru bil-fom bi Kristu siedna. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissil imma inti tħobni u għalija intmit tati sali nistabis jien nistħad tiegħek jien kolmi kemm Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi jinħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien tarkok tejjan ħares lejk o Ġesu Milma kem jien ġtejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien kolni kemm jien. Ħudni bidejja nitħolbok misli din qalbi jinħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi Mulej il-kolla tiegħek għalina, għaddisna b'dawn il-misteri biex ninfatmu mid-drawwiet ħżina tagħna u niksbu id-doni tas-sema. Bi Kristu siedna il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew Mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li kla ħajr il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Ċefaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtahwa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġużepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Grigor Tanarek, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfrinna t-tubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalih. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għetajl id-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni l-ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qalbna feret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq lejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ġesu tal-akbar ħnina jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wisqefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis bħal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn tal-għena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi f'qalbek bożżat ħabib. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Ejnu bil-bifa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien, nadorawk o Ġesu inberkuk, nadorawk o Ġesu inberkuk, nadorawk o Ġesu inberkuk, nitolbu. Nitolbuk mulej biex tikel li ħadna mill-mejda mqazza tqawwina ħalli ngħixu ħajja aktar tajba u tagħtina dejjem l-għajnuna tal-ħniena tiegħek. Bi Kristus jedna ħanejdu dak it-tlieta vamadijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u għall-bżonnijiet tal-persuni li nafu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salibi midden, ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blunġieħ mitmuha, nifed sejfin